Uli, naqra miegħi x'għandna surprise ħelwa hawnhekk. Bellaqtni. Fil-fatt. Bellaqtuni insomma, anyway. Hawnhekk għandi l-Angelo, għandi l-Dani u għandi l-Johnny hawnhekk. Kelli l-opportunità li nintaqa' magħhom drabi oħrajn. Diġà. Postijiet oħrajn, Malta żgħira. U nies magħrufa. Li ħanamlu imma, peress li rendi ma kienux ishom jismawk hawnhekk ħantuk l-ispazju tiegħek. Ħandaħluk parti. Mhux veru bibti rendin ta' tux kasu l-dal-5 bidu raġel. Kellu bżonn. Isma, li ħanamlu ħajtilqu huma. Tajjeb, taf kif Ħanani. Skull li ħatani. Sejn tajjeb għallana. U trid tkompli ma li qed jgħidu huma. Tajjeb, taqna nibdin dan. Ħanamlu għadal btej. Sinjuri, silenzju għax din hija. Tan. It-talent li għandi flana, kol fejn imur mija jinġorru, illum il-tqajna mal-ħuli mija u naraw kif samurru. U meta xijan jaqinani, b'għanat ma nikkonfondi, issa nara ta' warajja kemmu kapaċi jirrispondi. Ħaniprofa. Intom żewġ tiħbiba u tiegħi, it-tnejn l-intom tnejn għannejja. Qarreb intom ma tibdewx minni, imma nħobbkom hawn ħdejja. U inti l-inna kem tistmana, aħna lejlek nirrispettawk. Issa biex itlaħħaq bana kemm tajjeb naraw. U jekk inti titfa' xi janja, les jiena nirrispondik. Inti m'hemmx ta' klassi tagħna u lesta biex nibża' għalik. Tibsa xalinja ħabib tijaj, jiena man sirtaj ċannej. Insellu għat-telespettaturi kolla waqt li jaraw danu Sunday. U l-istidentuna għawlinna kem jien kontentu ferħan, min qalbi sanajt il-proset il-program ta' dan użan. Il-lejlan għajna mal-kuli, madna talana għal-parir, eċċajtajna naqra mjaw, vera li tajni pjaċir. U sejjerna nil-axħaranja, isma waħbib din kif ġejja, inta jebbarreb biex tkantan, waħna insertajna nejja, kem nishtiq li nibqa ma'kom, bibti jajtuni raġun, insertajt jena minħal ormi u sieħbi jaħbat miż-żejtun. U sinjuri, jiena minn hawn nixtieq nirringrazzjakom tajjeb minn qalbi. Proset. Proset ħafna. Kif tista' ma tħobbx dak li hu Malti. Ekku.